Nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni it-tfal li qegħdin jaslu jibqgħu ġejjin fuq quddiem. Illejla għandna magħna l-itfal tal-ewwel tqarbina sejrin nitolbu għalihom waqt li nippreżentawhom quddiem il-komunità kollha biex inżommuhom fit-talb tagħna. L-ġimgħa li ġejja nhar it-tnejn sejrin jiċċelebraw l-ewwel qrara u mbagħad eventwalment sejrin jiċċelebraw l-ewwel tqarbina. Nitolbu ħafna lihom illejla wkoll waqt din il-funzjoni sejrin nilqgħu anke il-membri onorarji ġodda illi għadhom kif ġew imlaħqa fih dan il-kapitlu tal-katedrali. Intom it-tfal żommu waraw li kulħadd ikollu x-xema f'idejh, ħadd mhu sejjer jiċċaqlaq minn postu għad berik tax-xema, imma x-xema sejra titbierek f'postna. L-isqof jgħid it-talba quddiem il-presepju li kien ilu magħna tul dan il-perjodu kollu ta' żmien tal-miliet u eventwalment quddiemu jsir it-berik tax-xema u mbagħad nagħtu bidu għall-quddiesa. Ix-xema ħanżommuha tixel f'idejna sal-ħin tal-liturġija tal-kelma ta' Alla. Jiġifieri wara li ssejr it-talba tal-bidu tal-quddiesa.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jeżis. Għaddew 40 jum mill-ferħ tal-festa tal-Milied. Illum qed niċċelebraw il-jum imbierek meta Ġesu kien ippreżentat fit-Tempju mill-Verġni Marija u minn San Ġusepp. Mhux biss biex jurina li huwa wkoll għata tal-liġi ta' Mosè, imma iżjed minn hekk biex joħroġ jiltaqa' mal-poplu fidil tiegħu. L-Ispiritu Santu anqal żewġ tixjieħ qaddisa, Xmun u Anna, ħalli jmorru fit-Tempju u huma fid-dawl tal-istess Spiritu Santu għarfu l-mulej u kollhom ferħana stqarrew it-twemmin tagħhom fih. Illum aħna wkoll inġbarna qalb waħda fl-Ispiritu Santu u sejrin fid-dar ta' Alla biex niltaqgħu ma' Kristu. Nitolbu li nsibuh u narfuh fil-qsim tal-ħobs fl-Ewkaristija mqazza sa mal-mulej jiġi u narawh fil-glorja. U Alla, bidu u għajn ta' kull dawl, inti llum lil Xmun il-ġust u rejtu lil-libnek id-dawl li ġie biex idawwa lil-ġnus. Fiċ-ċokontana li tolbuk, qaddes dan ix-xama il-barka tiegħek u ilqa it-talb tal-poplu fidejl li nġabar quddiemek biex bid-dawl jixel fidejh ifaħħar l-isem qaddis tiegħek, int mexxih fit-triq tal-virtù u waslu fid-dawl li qatt ma jiġi nieqes. Bi Kristu Sidna. Amen. Issa ħuti nimxu bisliem ħammorru nilqgħu lil-mulej. Il-kelma tiegħek hija dawl-mulej, il-kelma tiegħek hija dawl-mulej. Il-kelma tiegħek hija dawl-mulej, il-kelma tiegħek hija dawl. Għaliex int għalina il-ħajja, għaliex int għalina l-verità, int turina triq u t-tama u l-umiltà. Għaliex int għalina il-ħajja, għaliex int għalina l-verità, int turina triq u t-tama u l-umiltà. Il-kelma tiegħek hija ferħ-mulej, il-kelma tiegħek hija ferħ-mulej, il-kelma tiegħek hija ferħ-mulej, il-kelma tiegħek hija ferħ. Għaliex int għalina il-ħajja, għaliex int għalina l-verità, int turina triq u t-tama u l-umiltà. Għaliex int għalina il-ħajja, għaliex int għalina l-verità, int turina triq u t-tama u l-umiltà.
mulej, il-kelma tiegħek ta' kuraġġ mulej, il-kelma tiegħek ta' kuraġġ mulej, il-kelma tiegħek ta' kuraġġ. Għaliex inta lina il-ħajja, għaliex inta lina l-verità, inturina triq u t-tama u l-umiltà. Għaliex inta lina il-ħajja, għaliex inta lina l-verità, inturina triq u t-tama u l-umiltà. Gloria lill'Alla filoli tasmewi. Gloria l'Alla, floli tassema, Gloria l'Alla, floli tasmewit, Gloria l'Alla, floli tassema, Gloria l'Alla, floli tasmewit. U paċi fl-art li l-bnedmin tarita tajba, infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġih, inrodulek ħajra l-glorja kbira tijek, mule Alla sultan tas-sema, Alla missir li tista kollox, mule bewadini Ġesu Kristu, mule Alla ħaruf talla bin il-missir. Flimkien? Gloria l'Alla, floli tas-sema, Gloria l'Alla, floli tasmewit. Intli tneħidnu bita d-dinja ħenna lina, intli tneħidnu bita d-dinja il-qattal tana, intli jed fuq il-lemin tal-missir ħenna lina, għalix intu waħdek qaddis, intu waħdek mulej, intu waħdek il-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missir Alla. Gloria l'Alla, floli tas-sema, Gloria l'Alla, floli tasmewit, Gloria l'Alla, floli tas-sema, Gloria l'Alla, floli tasmewit. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċokontana nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll inkunu ppreżentati quddiemek b'ruħna safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitfu x-xema u nisimgħu b'attenzjoni l-kelma ta' Alla. Qari miktub tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla, arawni, se nibgħat il-messaġġier tiegħi iwitti triq qudiemi u jasal minnu fih fit-tempju tiegħu is-sid mistenni minnhom. U dan l-anġu tal-patt li intom mxen għalih dal-waqt ġej. Hekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti, min se jifraħ għax ġej f'jum il-miġja tiegħu?
u se jżomm fuq riġlejh għad-dera tiegħu. Għaxu bħal nar tal-ħaddiet, bħal soder fin tal-ħassiela. Jintefa' bil-qiegħda ħajdewweb u jnadda fil-fidda u jsaffi u jira n-nisel tal-Levi bħal kieku deheb u fidda. Huma mbagħad jersqu quddiem il-mulej b'offerta xierqa u ssir toġob lill-mulej kull offerta ta' Ar Ġuda u Ġerusalemm bħal fi żmien wieħed, bħal fi snin ta' qabel. Il-kelma tal-mulej. Għas-sarm nirrispondu flimkien il-mulej u s-Sultan tal-Glorja. Intrefew bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja u l-mulej tal-eżerċiti u is-Sultan tal-Glorja. Biex dawwel il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta lqilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej, kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju pargamiem jew żewġ bċiečen kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb li kien jistenna l-faraġġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'in il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u laqgħu fuq dirajh, bierek lill-Alla u qal: Issa, Osit, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek, għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li jient ħejjejt għall-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetissa, Anna, bint Fanwel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju lejlu nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija
fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, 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 alleluja. Għallu li jaw minnkom se jagħmlu l-ewwel qrara, imbagħad l-ewwel tqarbina u xek. Min huma, ollu jdejkom ħanara min huma. Tix nagħtuhom ċabċipa kbira, bravi. Prosit, bravi ħafna. Issa li kieku m'għandniex mobile fil-bot. U kieku jmur id-dawl. Għax kiekolna l-mobile, nixellu l-mobile, mhux hekk. Kieku jmur id-dawl, u rridu noħorġu minn hawn. Kieku x'nagħmlu? X'jiġri? X'timmaġinaw li jiġri? Wieħed jaħbad ma' l-ieħor. Is-siġġijiet kieku, flok li jenuna biex noqogħdu bil-qeda fuqhom jew nserħu magħhom jispiċċew xkiel ifixkluna. Hekk jew le. Għandna bżonnu d-dawl jew le fil-ħajja tagħna. Iwa jew le. Għandna bżonnu. Ħafna għandna bżonnu d-dawl. Ġesu illum jippreżenta ruħu qudiemna bħala id-dawl. Tgħidu li kif Ġesu id-dawl? Mela b'Ġesu u mingħajr Ġesu mhux xorta jkun hawn dawl? Le, mhux xorta jkun hawn dawl. Mhux xorta jkun hawn dawl. Immaġinaw kieku kulħadd jisraq x'jiġri. Immaġinaw kieku ħadd ma jobdi l-ġenituri tiegħu x'jiġri. Immaġinaw kieku kulħadd joqtol x'jiġri. Għandna bżonnu lil Ġesu li jurina t-triq kif għandha tkun. Immaġinaw intom iż-żgħar li kieku suppost kulħadd imur għax-xogħol imma ħadd ma jmur għax-xogħol. Immaġinaw kieku intom tmorru l-iskola, tistennew li hemm it-teacher biex tallimkom, jew tidħlu online meta ma tistgħux tmorru l-iskola, tistenna li hemm it-teacher u t-teacher ma tiġix. X'jiġri? Konfużjoni, hekk jew le. Taħwida sħiħa. Ġesu ġie biex ikun għalina id-dawl. Illum qegħdin nfakru din il-festa tal-gandlora ngħidula, l-kelma gandlora ġejja mill-kelma kandela, xama. Għaliex għax dari ma kienx hawn il-bozzozz bħallhom. Id-dawl bil-lejl kienu jixeluh, kien ikollhom id-dawl billi jixelu x-xema. U bħallhom, immaġinaw bħallhom. Il-knejjes fl-antiki ilu, meta ma kienx hawn dawl, kienu jkunu ħuġġieġa waħda nar tixel taqbad bix-xema. Bix-xema. Għalhekk aħna tħallna bix-xema. Biex infakru lil Ġesu bħala id-dawl tad-dinja, id-dawl tal-univers, id-dawl tad-dinja. Għaliex propju llum meta Ġesu jiġi ppreżentat fit-Tempju ta' Ġerusalem minn Marja u Ġuseppi, għaliex propju llum nagħmlu l-festa ta' Ġesu id-dawl tad-dinja. Tafu għaliex? Għax wara 40 ġurnata kieku jkollna noddu mill-lum lura naslu fil-25 ta' Diċembru, 40 ġurnata.
40 ġurnata ilu kien il-miliet. 40 ġurnata ilu kien il-miliet. 40 ġurnata wara li titwielet it-tarbija, il-ġenituri tat-tarbija kienu obbligati jagħmlu żewġ affarijiet. L-om kienet obbligata tmur fit-tempju għar-rit tal-purifikazzjoni. Issa nispjegalkom x'inhu. Imma wkoll il-ġenituri kienu jmorru bit-tarbija biex joffruha lill-Alla. Biex joffruha lill-Alla. U hemmhekk iltaqgħu ma' raġel xieħ xmur, ma' mara xwejħa, Anna, din il-koppja żagħżugħa b'din it-tarbija li toħroġ għall-ewwel darba mid-dar biex tmur fit-tempju u tiltaqa' man-nies. U Ġesu jippreżenta ruħu allura l-ewwel darba wara 40 ġurnata meta joħroġ mid-dar għall-ewwel darba bħala id-dawl ta' kulħadd, id-dawl tad-dinja. Għal-ġenituri din u għalina l-kbar, għalfejn kien joffru it-tarbija, b'mod speċjali t-tifel il-kbir lill-missier, lill-Alla l-missier, għalfejn? Għalfejn? Meta noffru xi ħaġa li jirċevejna mingħand Alla lill-Alla, ma nkunu nagħmlu xejn ġdid. It-tarbija tagħkom rittuha kemm rittuha, t-tifel tagħkom jew it-tifla tagħkom, rittuha kemm rittuha, stinkajtu kemm stinkajtu għalih jew għalija, dejjem tibqa' rigal. Dejjem tibqa' rigal. Qatt mej preċiż kif ritta int, qatt mhu preċiż kif rittu int. U aktar ma jikber, aktar ma tikber, aktar tinduna kemm mhumiex preċiż kif tridhom int. Hekk jew le. U aktar tinduna li allura mhumiex tiegħek, huma rigal. Xi ħadd li inti rċivejt, persuna li għalkemm tiegħek imma mhix tiegħek. Tiegħek imma mhix tiegħek, interessanti. U la rigal, ara kemm sabiħa, la rigal, aħna l-ġenituri, intom il-ġenituri tridu tarfu li t-tarbija mhix oġġett, mhix proprjetà tiegħek. U għalhekk kienu jmorru joffru allura lit-tempju lill-Alla jgħidu isma' din tiegħek, kemm sabiħa. U meta tagħmilha, meta nagħmluha, meta lill-Alla jgħidulu dit-tifla mhix tiegħi, dat-tifel mhux tiegħi imma tiegħek, inġibu ruħna b'mod ħafna iktar matur ma' dak it-tifel jew ma' dik it-tifla. It-tifel jew it-tifla tagħna narquhom meta nqisuhom extension tagħna, proprjetà ta' hemmhekk narquhom it-tfal. Narquhom. Għaliex għax neħulhom kull tip ta' libertà, iridu jagħmlu preċiż anke meta jikbru kif nimmaġinaw aħna kif irridu aħna, nibdew nippretendu affarijiet minnhom li forsi mhumiex imsiken kapaċi jagħtuna lura u narqulhom il-karattru tagħhom. Għaliex? Għax minflok rigal inqisuhom proprjetà, oġġett, estensjoni tagħna. Ara kemm jagħmel sens il-Vanġelu tal-lum. Il-purifikazzjoni. Ara kemm sabiħa. Marija bħal kull ludija oħra, mara oħra, wara 40 jum mit-twelid tat-tarbija tmur titlob il-purifikazzjoni, tkompli r-rit tal-purifikazzjoni fit-tempju. Tgħiduli purifikazzjoni ta' xiex minn għamlet xi ħaġa ħażina, le. Mela li jkollok it-tfal xi ħaġa ħażina, le. Mela li tagħmel intimità sesswali biex ikollok it-tfal xi ħaġa ħażina, le. Mela għalfejn Marija tagħmel dan ir-rit tal-purifikazzjoni. Għax Marija bħal kull omm oħra bis-sens li għandha melħ f'moħħha taf illi mhix perfetta. Taf li għandha bżonn tal-konverżjoni kontinwa. Taf li hemm bżonn tippurifika kontinwament lilha nfisha. Miskinu dak il-bniedem li jaħseb li m'għandux xi jbiddel. Miskini dik il-persuna li taħseb li dejjem għandha raġun
U aktar mill-li miskina imsieken dawk li għamluha magħha. Għax ibatu ħafna. Ibatu ħafna. Meta inta għamilha ma' persuna li dejjem għandha raġun, qatt m'għandha tort, ara kemm tbati. Ara kemm tbati. Nikkonkludi. Kemm sabiħa x-xena tal-Vanġelu tal-lum. Ġesu li jmur fit-tempju jiltaqa' ma' min? Jiltaqa' ma' kull tip ta' persuna fil-ħajja. Jiltaqa' ma' koppja żgħira żagħżugħa, ommu missieru, joħroġ il-barra mid-dar ma' ommu missieru. Jiltaqa' ma' l-anzjani, għandna lil-xmun u lill-Anna, u għadawl għal daw l-anzjani, tant li wieħed jaqbdu fuq dirajh, ifaħħar lill-Alla u l-oħra tirringrazzja lill-Alla li ftakar fil-wedit tiegħu lill-poplu ta' Iżrael. Jiltaqa' mas-saċerdot fit-tempju illi jagħmel ir-rejt tal-preżentazzjoni, illi jkompli r-rejt tal-purifikazzjoni. F'din ix-xena għandna l-kategoriji kollha tan-nies miġbura u Ġesu jiltaqa' magħhom. Ġesu ma' kull min jiltaqa' jagħtih id-dawl fil-ħajja. Ejjew nemnuha din. Imma mhux biss nemnuha llum. Ejjew inħeġġu ġo fina x-xewqa. Intom li qegħdin hawn bit-tfal tagħkom biex jersqu għall-ewwel qrara mbagħad tal-ewwel tqarbina. Ejjew inħallu lill-Alla jħeġġeġ fina x-xewqa li niltaqgħu ma' Ġesu. Imma niltaqgħu miegħu iktar dejjem iktar u bis-serjetà. Ejjew nħallu jħeġġeġ fina x-xewqa li niltaqgħu ma' Ġesu biex ikollna dejjem iktar dawl f'ħajjitna. Għax meta tiltaqa' miegħu verament ikollok id-dawl. Meta niltaqgħu ma' Ġesu verament jagħtina d-dawl fil-ħajja tal-familja tagħna. Il-mod kif naffaċċjaw id-diffikultajiet, il-mod kif naffaċċjaw il-problemi tar-relazzjoni. Ma jkunx Ġesu, kif se niħħendiljaw id-diffikultajiet fir-relazzjoni ta' bejnietna? Kif se niħħendiljaw? Jekk ma jtinix il-qawwa u l-enerġija iwa nistgħu nieħdu pariri minn persuni speċjalizzati, man psychology counselors, etc. Dawk jgħidulek il-kejf jgħidulek. Imma l-enerġija, l-qawwa, l-ispirtu, l-imħabba min se jtijelek jekk ma jagħtilniex Ġesu. Għalhekk inħeġġiġkom verament biex tħallu lill-Alla jinqeda bulietkom bit-tfal tagħkom illum matul din is-sena, matul dawn is-snin ta' tħejjat qarbin. Inħallu lill-Alla jinqeda bulietkom, bulietna biex intom tiltaqgħu mad-dawl veru li hu Ġesu. Ħuti Jeżis, fil-jum li fih niċċelebraw il-preżentazzjoni tal-mulej fit-tempju u l-offerta ta' Ommu u ta' San Ġusepp, nitolbu lill-Alla jilqa' l-offerta tal-ħajja tagħna. Fil-waqt li ngħidulu ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek, ngħidu flimkien, ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għas-saċerdoti biex ħajjithom tkun taqbel mal-offerta tas-sagrifiċċju Ewkaristiku li jiċċelebraw. Nitolbu. Ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għal dawk li ma jemnux biex isibu fi Kristu id-dawl tal-ġnus li jagħti sens lil ħajja tal-bniedem. Nitolbu. Ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għal persuni ta' ħajja konsagrata biex jgħixu l-qdusija tas-sejħa tagħhom bħal Marija u Ġuseppi li offrew lil Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għalina biex nitalmu naqdu l-offerta tal-ħajja tagħna ma' dik ta' Kristu fl-Ewkaristija. Nitolbu. Ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Nitolbu għat-tfal tal-parroċċa li qegħdin jitħejjew għall-ewwel tqarbina biex bil-għajnuna tal-ġenituri, tal-katekisti u tal-komunità kollha
Jistaħru aktar wara Ġesu biex ħobbuh dejjem aktar nitolbu. ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha, speċjalment għal Karlu Maria Vella, Manuel Caruana u l-familja Gatt, u Benna Grek u l-familja, sabiex tagħtihom id-dawl tiegħek għal dejjem nitolbu. ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Xtieq nagħmel talba għalikom għall-familji li qegħdin iresqu tfal għall-ewwel qarbina, għall-ewwel qrara, u nagħmel talba wkoll għal sħabi s-saċerdoti. Hawnhekk qed taraw diversi saċerdoti minn barra l-kanunċi effettivi tal-katedral, qed taraw ukoll dawk onorarji biex il-mulej jagħtina li verament inkunu dawl u xhieda ta' Ġesu Kristu fid-dinja. Nitolbu. Ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Mulej Alla tagħna ilqa' talbiet tal-poplu tiegħek bl-interċessjoni ta' Marija Ommi Bnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Anja ta' ferħin semmo friġlejn l-artal tijek. Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda mijek. Miġbura f'tal-baħer għana ġihli jistħoqlok għaw natuk. Birek il-anja u it-talba tal-qlub li hobbuk. Il-amulej jiddoni f'qajra li min qalbna ħol intajdejk nofru għomlok flimkien ma talbna. Mibdula f'ġismek u f'demmek ranta kull barka ruħi ssib. Vittma ta' mħabba slim u fidwa fuqna ser iġġib. Friġlejn l-artal tijek. Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda mijek. Miġbura f'tal-baħer għana ġihli jistħoqlok għaw natuk. Birek il-anja u it-talba tal-qlub li hobbuk. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, inti rid li jibnek il-waħdini joffrilek lilu nnifsu bħala l-ħaruf bla teba tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni tad-dinja. Ilqa' nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana qed tagħmillek għat-tiġdid tal-istess sagrifiċċju bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Illum li ben tiegħek li jumijek minn dejjem għal dejjem kien ippreżentat fit-Tempju u l-Ispirtu Santu rih qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus. Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li jinbattilna u flimkien mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħruk u intennulek bla għeda. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċi, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tijek. Osanna fl-oli ta' smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħaj il-ħobs rat il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Jinħabru l-mewtijek mulej, jinxandru bil-ferħ il-qawwin, u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddejtijek mingħajr ma jisħoqli, il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles Joe, l-isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru li Alla hu missier, għaw ħafna missirijiet, ejjew nkunu nixbħuh fl-imħabba fil-ħniena, fid-dedikazzjoni tiegħu.
biex uljietkom verament ikunu jistgħu jgħidu iwa, aħna nafu x'jiġifieri ikollok missier mhux biss fuq l-art imma wkoll fis-sema. Ejjew induru lejhu flimkien nitolbu missierna li inti fis-smew. Jitqaddes ismek, jitqisar fi kulli tritin fis-sema. Qobsna qatina. Aħfrin bħalma naħfru lil min ħatjarina. Iddaħħalniex tiġri. Issa ħlisna minn Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu, id-dawl tad-dinja, dan hu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Nimtela jien bil-aġeb x'jien nara l-opri li ntwettat minn rajk. Nilmaħ il-kwikeb nisma' rati karwat tixed kull ħlej għal qawwa ta' dirajk. U ruħi tfur lejk Alla Salvatur, kemm inti kbir, kemm inti kbir. Tannilek qalbi għanja tagħti fih, kemm inti kbir, kemm inti kbir. U meta naħseb li dan Alla l-ibnu ma ħafirix u għalija batu jmut biex fuq salib dnubiti b'ferħa jsammar u jxejjed demmu jmut biex jiena ngħix. Ek ruħi tfur
salvatur. Kemm inti kbir, kemm inti kbir, tannilek qalbi għan jatati fih. Kemm inti kbir, kemm inti kbir. Meta fiskit biħsibijiet imdawla, jien naħseb fik u x-xogħol ta' jdejk sabiħ. Nara smewit bistilel sbieħ imsawwab, jew nismarrat ma' xita u marri. U ruħi tfur lejk Alla Salvatur. Kemm inti kbir, kemm inti kbir, ninfex nannilek għan jatati fih. Kemm inti kbir, kemm inti kbir. Nitolbu. Bitqarbina mqazza li għamilna mulej, temm fina il-milja tal-grazzja tiegħek, kif temmejt ix-xewqa ta' xmun il-ġust, u bħalma hu ma rax il-mewt qabel ma laqa f'diraħ lil Kristu, hekk ukoll għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu lil mulej u nidħlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Napprezza ħafna l-preżenza tagħkom il-familji bit-tfal li akkumpanjajtuhom il-lejla. Dan huwa sinjal ta' kollaborazzjoni kbira minkejja l-ksieħ u li kienet ġurnata ta' xogħol. Naħarsu l-qudiem għada jerġa' jkollna l-katekiżmu u nhar it-tnejn il-bambini rejt ikollna l-festa tal-ewwel qrar. Nagħmel appell lill-komunità kollha għaw preżenti u dawk li qegħdin isegwuna sabiex jitolbu ħafna għal dawn it-tfal. Il-katekisti li jagħmlu ħilithom biex jakkumpanjawhom ħalli jarfu dan id-dawl illi Ġesu biss jaf jagħtina. Għada il-ġimgħa fis-seba' ikollna l-adorazzjoni tinżamm is-sija ta' ħnina divina minflok nhar il-ġimgħa, l-ewwel ġimgħa tax-xahar ġala darba nhar il-ġimgħa fil-5 jerġa' jkollna laqgħa oħra tal-pjan pastorali, l-eżami tal-kuxjenza dawk illi ġew imsejħa nitlobhom sabiex ikunu preżenti. Nibdew fil-ħin tal-5:30. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Risa il-lejl mulejja bil-weta tal-misri ġabeda sema jħammar
sabiħ dal-waqt jixir fuq il-kwikeb fil-oli ta' smewit dal-waqt il-ħajja torqod kull ħoss imut fiskit inti li dejjem tammar fis-seb tal-jum bla tmiem fid-dlam tal-lejl ħarisna xerred ġo qlubna slim